Impressjonat bid-dedikazzjoni u l-kura speċjalizzata li qegħdin tagħtu. Dan kien kliem il-President George Vella waqt l-ewwel żjara tiegħu bħala kap ta' stat f'Dar il-Kaptan fl-Imtarfa. Dar il-Kaptan toffri servizz ta' respite għal persuni b'diżabilità grazzi għal ftehim ta' servizz mal-Gvern. Ftehim illi għal darb'oħra se jiġi estis biex id-dar tkun tista' toffri l-aħjar servizz lir-residenti, kif spjega ċ-Chairman tal-Bord tad-Diretturi Martin Saliba. Biex nibdew huwa sosten għax il-Gvern qed jixti servizzi minn għandna. Allura aħna għandna dħul li huwa regolari office li ġej mill-Gvern mis-servizzi qed nofru. Service agreement l-aħħar li wieħed li kellna ġie firmat fl-2018. Illu fil-fatt kien tiġdid ta' service agreement l-ewwel wieħed li sar fl-2015. In-nefqa annwali ta' Dar il-Kaptan tlaħħaq is-750,000 euro li minnhom 500,000 jingħataw lit-tmexxija tad-dar mill-Gvern grazzi għal dan il-ftehim. B'hekk id-dar tkun tista' tkompli toffri l-aqwa kura u servizzi lir-residenti tagħha filwaqt li tassigura wkoll l-impjieg tal-ħaddiema tagħha li preżentament jaqbżu l-40. Il-Gvern qed jixtieq għandna servizz ta' madwar 17 il-residential beds, respite, għandna nitkellmu dejjem fuq servizz ta' respite f'Dar il-Kaptan. U għandna bejmetu ieħor 15 il-persuna li juża servizz ta' daycare, illi daw persuni b'diżabilità li qed jagħmlu użu mis-servizz ta' day program ta' ferba tiem fil-ġimgħa. B'kollox, Dar il-Kaptan bħalissa qed toffri sosten lil 220 persuna u qrabathom, kemm dawk li ħadu residenza temporanja fid-dar u kemm dawk li qed jieħdu s-servizz ta' day center. Mas-Sur Saliba tkellimna waqt l-ewwel żjara tal-President George Vella fid-dar. Il-President Vella qal li huwa impressjonat bid-dedikazzjoni tal-ħaddiema u l-kura li dawn joffru lir-residenti. Huwa awgura li tmexxija tad-dar biex tkompli ssib sosten finanzjarju u umanitarju li għandha bżonn biex tkompli tagħti servizz lill-komunità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.